Kif il-ġimgħa fetaħ l-istaġun tal-Lampuki fis-sigħat bikrin tas-Sibt għal ħabta tal-Erba'. Il-pixkerija għamet għall-ħidma mill-aqwa, dan kif is-sajjieda bakru għall-ewwel bejgħ tal-istaġun permezz tal-irkant ta' dik li meqjusa minn ħafna bħala l-aktar ħuta favorita mal-Maltin u l-Awċin. Waqt l-irkant il-ħut ikun ingħadda mis-sajjieda direttament għal il-bejja biex imbagħad jinxtara mill-hawkers u tal-ħwienet speċjalizzati. Il-bejja tal-Lampuki li Damato spjegat kif l-ewwel qabda normalment tkun tajba għax din tkun fuq dik li tissejjaħ mistrieħ, dan b'referenza għal fatt li jkun hemm perjodu meta l-lampuka tistrieħ taħt il-kannizzati. Issa naraw il-bombi xipruvdi għallim tajjeb għadu l-ewwel bejt. Issa ma l-istaġew irdu nkunu nufu, ejjew s-sopportjaw il-ħut lokali u najnu l-kulħet ħalli jkunna għabda tajba u tulbu għall-Lampuki biex jinqabdu. Segretarju parlamentari għas-sajt l-akwakultura u drittijiet tal-annimali Alicia Buġeja Sajt sostniet kif tinsab gburija bil-ħidma tas-sajjieda lokali li flimkien mal-Pitkala bejjija u ħaddiema fiħdan il-Malta Food Agency jagħmlu dan l-istaġun wieħed ta' suċċess. Dal-għodu sbaħna ġewwa l-pixkerija sabiex insegu propju l-ewwel irkan ta' din is-sena fejn jidħol is-sajt tal-Lampuki tuħu gostara ħafna attività hawnhekk ġewwa l-pixkerija fl-4 ta' filgħodu fejn qed jinbih anke l-Lampuki. Il-Lampuka tibqa' waħda mill-aktar ħut favorita magħna l-Maltin. Walta stan nixtieq nirringrazzja lis-sajjieda, l-bejjija u l-Pitkala li bħallum jingħaqdu l-kol sabiex propju waslu din il-ħuta lill-konsumatur Malti u Awċin. Fl-aħħar mill-aħħar nappella lilna l-Maltin u l-Awċin sabiex inkomplu nissapportjaw dak li qablu s-sajjieda Maltin, il-prodott lokali. Intant il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refanu faħħar il-ħidma tas-sajjieda fil-waqt li tenna l-importanza li wieħed dejjem jażel il-prodott lokali u frisk.